Apparti l-ibħra, ġiri anka rajt per eżempju video tijak tispiega speċa l-problema ta' Central Link u kienem xi amministrazzjoni vera ħażina speċa tal-erja. Speċa inti l-interess tijak fl-affarijiet li jmorru l-qudiem tisporġi l-len mill-ibħra biss. Tħoss li qegħdin f'punt kritiku fil-istorja tal-pajjiż fejn jekk mhux se jsir xi ħaġa u xi ħaġa drastika l-affarijiet ħajbqgħu imorru għall-ar. Għal switchek inti. Ma fimx il-mistoqsija li jmiss. Le fil-fatt inti fimta? Iva, jekk l-importanti. Jekk mhux ħajqumu. Iqaf sabbat fuq il-mejda ġun. Jekk mhux ħajqumu l-poplu mhux ħajqum fuq saqajh. Yes, ħajġru bina. U x'taħseb li tista' tkun konsegwenza? Li toħroġ fil-kampanja ma tistax gawdija. Ma tistax gawdi l-sabiet tagħha. Għax kollox lef sement mhux qed naraw, u l-vera. Blokkok ta' sement, u da. U kemm għandu naraw da żed. Per eżempju Central Link, fejn għamlu Central Link tiegħi qudiem id-dar tiegħi di. L-ħsara li saret l-ħsara. Sa ġibjun kellu jkissru l-ġibjun, il-bidwi kissru l-ġibjun kollu biex dak l-ħamrija, dak l-eliqi. Ħsara kollha. Bix-xorta. Bix-xorta għadna l-istess problema. Tad-difejtà u xorta teħel bil-traffiku. Xorta. Xumba dejjem il-bottlenecks biex ta'. Insomma, mela. Mela jista' jkun inti tagħmlu da kollu, qed nagħmlu kollu u tibjaw naf kemm qed jgħidu karozzi xi 30 karozza kuljum, jekk mhux iżjed. 50 vera. Vera, xi ħaġa naf li biex ma tqasix 50 cars ta' kuljum. Mhux bil-fors. Għalax ma mhix hekk, anzi, għalax ma mhix il-marsa dak il-flyovers u dawk għax kieku. Kieku għas toħroġ mid-dar. Ma toħroġ. Però s-soluzzjoni ma sibx li hija l-inkomplu mwessa, biex ta' titkonox biex ta' jteħ, inkomplu mwessa. Biex ta' trid tisir xorta ta' mass transit u ekku biex ta' però il-problema ta' mass transit taf x'inhi li biex ta' toħloġ ħaġa mass transit trid ħafna snin u ħafna snin fej ħat iskomoda n-nies u ħafna snin fej inti qed tikkompeti bħala politiku qed tikkompeti fl-elezzjoni u inti allura trid soluzzjoni kemm jista' jkun malajr ħalli mbagħad għall-elezzjoni n-nies iħossu li inti għamel xi ħaġa biex din is-seħħta tad-demokrazija sa ċertu punt, ġifieri li il-politiku l-inċentiv għal-politiku li jerbaħ l-elezzjoni minflok joffri viżjoni fit-tul u jispiega l-poplu isma' din għata z-zoppa l-issa ma tfal ta'kom bizmin ħajgawdu minn mass transit system biex għanaf li ħatu l-ħin u forsi mux se tindunaw imma speċa hemm għana ħari li speċa ħajkun attualment soluzzjoni.